Il-Gvern Malti reaġixxa għal rapport bbażat fuq emails li kienu żvelati b'mod internazzjonali. Emails li minnhom irriżulta li kien hemm kumpanija li kienet qed tipprova tbieħ teknoloġija lis-Servizz tas-Sigurtà Malti. It-tagħmir kien joffri faċilità li s-Servizz tas-Sigurtà jikseb tarif minn emails u mezzi teknoloġiċi oħra. Il-Prim Ministru għamilha ċara li hu qatt ma kellu laqat dwar is-suġġett u jiġdu dan hemm ir-records tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Żied li hu qatt ma rċieva xi jittra kif tindika li se jikteb l-awtur fl-emails żvelati b'mod internazzjonali. Mingħajr ma daħal f'dettall li jista' jkollu effett fuq is-sigurtà nazzjonali, il-Prim Ministru spjega li l-uniku sistema li tintuża biex tinterċetta informazzjoni inkluż minn emails u li qiegħda fil-pussess tas-Servizz tas-Sigurtà inxtrat minn amministrazzjoni preċedenti. Kien iċċarat li ma sar ebda akkwist simili mill-amministrazzjoni preżenti. Dan anke war li l-kap tal-Oppożizzjoni qal li se jitlob spjegazzjoni dwar is-suġġett. Jidher li r-rappreżentant lokali offra servizz ġdid imma din l-offerta ma tteħdietx għaliex l-apparat mixtri fi żmien amministrazzjoni preċedenti għadu validu. Il-Prim Ministru fakkar li l-Kumitat tas-Sigurtà jingħata tarif dwar dan u membru tiegħu hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni.